Il kantan. Infatti nil-omana lil-Antwan Farrugia. Ej, Antwan. Antwan ġieli b'terza ġildejna bil-mistoqsijiet u ġveri. Ġibidejk, Antwan. Mela, għal-kontra ta' Nolin, inti mentix kwiet. Eżatt. Ta' jinsa' kun kwiet, ġuvni f'fajdan. Beħe, bil-fatt jek istaqsi naqra l-tal-fwajl ma' jgħidu le. Kwiet? La. Iħobbi paċ-paċ. Ħafna. Ħafna, u għek l-hobbies. U għek l-hobbies. Issa jgħidu l-nisa jgħidu. Ta' sur, ma' t-sib. Però għandi miktub, Paolo, xax naf. L-inti bdejt kanta ma ta' kon bżajr ħafna. U issa l-għara kif fossok, ħadsem f'konkursi oħra. Eżatt, jem, jom fossa parti ma' ħajt il-mużika, eh. Mużika daħra ġofija, li ma' li ħadu jem ma' t-istax t-sa' xe. U kif tħadda għal din ċaxol ta' għana, u li rajt la' vizi, u l-mami għal-tlek. Eżatt, jek, għal il-mami u. Rajt la vizi u applikajt u għet sena raw xinġibju. Prova, u xin l-iktar ħagġa importanti għalik, meta jissara darba jgħet t-parteċipa program bħal dan. Xin l-iktar ħagġa importanti li għet statikas, li għagħat wasta li telespettaturi u l-osservaturi. Li ikolli, bibu, u li nħu pjesi. Sirtu ħbib zgur. Sirtu ħbib zgur. Fat kienet għadha mill-kummenti li qalhom lit-telespettaturi li ta' magħhom kemm jidhru ma' qudin it-tfal u dik hija vera ħaġa żgħira. Every time around me, this feeling inside me is almost more than I can say. Feel how much you love me, and it just blows me away. I've never been this close to anyone or anything. I can hear your thoughts, I can see your dreams. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. Thank you.
Grosse. Għaj, mux kantanti għanna, uġ. Tibdow minna dil, minna. Mela, le. Nizzil ħafna fajet, biħi jena fuq Antwan. L-iktar ħagġa li oġbitni fiħ post la fajet li ktibt. Ija kem ħabja ċiri kanta s-song. U mandi lebda dubju li din il-kanzunetta ħarġet mill-qalb. U vera ħad pjaċirna raħi kanta b'dakek, b'dak il-feeling bi. L-affarijiet l-oħra li joġbuni kienu il-diction tajba li għandek, ġifieri tifhem kull kelma li tajt. It-timbru sabiħ tiegħek, il-ħoss tal-vuċi tiegħek hija sabiħa ħafna u pleasant. U għandek camera work tajjeb ħafna wkoll, fejn inti kont taf li ma' kamera dejja u ħarist lejha u ħriġt idejk lejha. Ġifieri vera proset u again kantant promettenti ħafna, tajjeb ħafna. Thank you. Grazie mill kummenti tal-qalbi. Ludwig? Good choice of song, Antoine. Il-feel huwa immens, naqbel perfettament ma' Nadine, kellek feel eċezzjonali ħafna. Dynamics, kellek ukoll l-Ingliż, tajjeb THs, importanti ħafna, kienu hemm spot on u naħseb jiena. Hawnhekk qed naraw tifel illi għadha pitada ħajkun the next Klinsman jew Fan Yellow għal girls qed naraw kont it-television qed naraw xi pop star għadha pitada. L-kummenti tagħkom apparti għadd nisimgħu ta' Marbek ukoll jidher li sejkolna serata oħra għal ta' qabilha irid kulla xejn diffiċli biex wieħed jasal għal-konklużjoni. Irridu nagħmlu għadi. Marbek jiena qabel ma ġejt hawnhekk illum kien li kurżità biex nisma' ftit kantanti l-oħra tagħna, però mill-jidher ser tkun serata oħra fejn ser ikolna naqra' x'nagħmlu mhux ħażin, Antwan verament ġuvni gustus, hekk proset. U bla dubju kellek raġun tajt li l-mużika hekk tħossha li qiegħda ġo fik għaliex verament hemm qiegħda tajt interpretazzjoni verament tajba ta' dik il-kanzunetta, konfidenti ħafna, għaditlek ħafna l-kanzunetta, ġifieri verament għamilt għadla tajba fl-inkilma maestro Colabella, m'għandix dubju, ġveru proset dejjem maestro, keep it up u kompli studja għaliex verament għandek futur sabiħ. Infakru u koll lilkom il-telespettaturi li dejjem tistgħu tibatuna l-SMS tagħkom fuq il-numru tal-SMS 506 1.